Meta der quddiem il-Kumitat Parlamentari l-eks Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna evita milli wieġeb diversi mistoqsijiet kruċjali dwar l-operat tiegħu fil-Gvern Laburista quddiem skandli kbar ta' korruzzjoni minkejja li ma weġibx huwa xorta inħatar Gvernatur tal-Bank Ċentrali. Il-ħatra ta' Edward Cicluna bħala Gvernatur tal-Bank Ċentrali saret fil-Kumitat Permanenti dwar il-ħatrit pubbliċi ppreżedut mid-deputat Laburista Anthony Agius De Celis. Il-ħatra tal-eks Ministru Laburista kienet approvata b'4 voti favur u 3 voti kontra. Fil-fatt, il-membri tal-Gvern fil-Kumitat Glenn Battingfield, Joe Mizzi, Clayton Bartolo u Anthony Agius De Celis ivvotaw favur waqt li deputati tal-Oppożizzjoni Carme Mifsud Bonnici, Karel Aquilina u Kristi De Bono ivvotaw kontra. Dan l-iskrutinju dam madwar satej u matulhom il-membri tal-Gvern oġġezzjonaw għal ħafna domandi tad-deputat nazzjonalista Karel Aquilina li insista li l-eks Ministru Laburista jwieġeb u jagħti l-opinjonijiet politiċi u professjonali tiegħu dwar id-diversi skandli ta' korruzzjoni li seħħew taħt il-Gvern Laburista fosthom il-beħ tal-isptarijiet. L-eks Ministru Cicluna min-naħa tiegħu insista biss li l-istituzzjonijiet għandhom ikunu rispettati għaliex huma awtonomi.